Anki qabel kont ħallinniha. U jgħidu xjuħ, jgħidu l-kbar, viva tal-karnival. Man għanna l-Jason, illi huwa l-artistic director fejn. xaġek. Ejja, xet nitilfulu l-ħin. Irrid jirrispondilna 10 domandi f'5 minuti. Jgħidu il-karnival f'Malta u Fawdex hija l-ikbar attività tal-massa. Veru dan? Bla dubju ta' xej, il-belt tkun maħnuqa bin-nies, il-belt, il-Furjana, il-Ħamruna u dex ħalaxa kullimkien, jiġifieri bla dubju ta' xej. Jekku dan il-kas u inti dir ras kbir, insomma, żgħira. L-artistic director ta' xi ħaġa kbirek, x'involvi allura? Le, jinvolvi ħafna xogħol, tkun innovattiv ukoll, anke bħala direttur artistiku, minn sena sena inti tbiddel dak li jkun hemm preparat, anke f'dak li huwa programm li ġej ġurnata l-għada jkun kompletament differenti. Kif sirna llum tant kabbarni ħilli ngħidulu non-stop carnival, nibdew fil-għodu nispiċċaw bil-lejn, jiġifieri hija ras kbira u ġiħta ras kbira wkoll. Il-karnival tħossu li qed jola fil-livell kull sena? Ola ħafna u nibża illi ħibqa' jola ħanibdew nistabtu ftit għaliex għax tant kiber brata maġla fi 13 sena, bażikament mhux għax ili mmexxi 13 sena jintetna. Li rajt inti bajnejk. Li rajt jiena bajnejja li hemm iktar element żagħżugħ, hemm iktar element ta' kompetizzjoni u hemm element ta' ħafna u ħafna flus. Jiġifieri llum il-ġurnata insemmu karru normali qed iqum il fuq kważi bejn 60 u 70,000 euro. Bla dubju ta' xejn ngħidha dejjem il-karnival huwa l-ikbar skola ta' arti li teżisti f'Malta. Jiġifieri inti tixtiequ li kompli jola bħala livell, mhux hekk? La dubju jiena l-iktar oġġett li dejjaqni li xi kultant qed nimitaw ħafna l-istess suġġetti. Jiena nemmen li l-karnival għandna Malta mżejna b'ħafna kultura, għalfejn ma nibdewx inwaqqgħu ftit taċċajt ukoll anke sat is-satira x'għadna ftit żgħira wisq inkabru din is-satira fil-karnival. Nemmen li jeħe nikbru mhux fl-ammont, nikbru mhux fil-kwalità x'dawk ġalħaqnihom, imma fl-idejat u kif aħna nwaslu l-prodott differenti u iktar karnivalesk. Il-karnival tas-sajf, kuntent bih u taħseb li hemm fejn jikber? Hemm fejn jikber, ngħid kuntenti għaliex għax il-karnival tas-sajf ma jkunx hemm kompetizzjoni, ġifieri nara lil kulħadd maqut, mhux għax meta jkun hemm il-kompetizzjoni jkunu miġġieldin. Biss ma jsirux karrijiet ġodda, laqtu ftit milli jkollna tax-xitwa u nitfawhom. Imma dejjem qed jiswa riklam tajjeb għall-karnival ta' frar, jiġifieri il-karnival ikun ġej għat-turisti aħna nagħmluhom bażikament postijiet fejn jkun hemm it-turisti u plassek jerġgħu jingħaqdu l-familji jgħisu jkun l-stepping stone li kulħadd jingħaqad biex tarġa' tibda. Jerġgħu jikkargaw biex jaħdmu l-karnival ta' frar. Jgħid, ejja. Il-famuża ħabb. Għaliex hija daqshekk importanti għan-nies involuti fil-karnival? Sal-lum, il-ġurnata tal-lum, qegħdin ftit il-bot mill-karnival, għadu ħadd ma jemmen li dal-proġett ħajsir. Naqblu ma ttihom xtor dan ilu proġett li ilu mujed. Jissemma. Naħseb twirid ftit u forsi kelli 10 snin, ġifieri ħanalaq 50 daqt. Ħajkun fulklom ukoll li l-karnival ikolli jikber anke fi kwalità għaliex id-daw in-nies illum il-ġurnata fejn jaħdmu letteralment ġom ħażen bil-low standard, bil-kemm għandhom laqqas fejn jagħmlu l-affarijiet sanitarji tagħhom, jiġifieri u joħorġu dal-meravilji. Aħseb wara la jkun les dal-ħabb illi issa xahar ieħor eżattament ħanerġgħu nibdew naraw ix-xogħol fuq għax issa huwa konkluż u bażikament jien nemmen li ħajsir, imma ovvjament il-parteċipanti ma jemmnux, żgur li l-kwalità ħadd kompli tikber u jkomplu jimmerjeraw ħafna xogħol. Jason, x'ħajkun fih il-ħabb? Mela jemma għax. Mela, dan kedna ċapjanti u rġajna neħħejnihom, da ġibni ħsutabel għall-karnival li hemm illum. Mela, waħda mill-problemi li kellna illi tant kibru l-kumpaniji ta' sfin li ma kellhomx workshops fejn jitrenjaw is-sfin u fejn ħejtu l-kostumi. Meta iddeċidew l-awtoritajiet li jtuna biex nollu l-bini, mhux ħanħafru iktar, allura l-ispaċċju ta' fuq l-imħażen tal-karnival ħan utilizzawh fejn jitrenjaw is-sfin u jagħmlu l-kostumi. Allura ħajkun letteralment il-karnival kollu ħajkollu postu One-stop shop. One-stop shop. Se jkun fih il-karnival ta' din is-sena illi ma kenniex is-sena l-oħra. Letteralment l-istess, karnival kbir, karnival grandjus u karnival kolorit. Biss, hemm naqa' suġġetti daqsxejn jaħarqu fil-karnival ta' dis-sena, reġgħanna l-banda tradizzjonali wkoll li għamilniha l-ewwel darba s-sena l-oħra wara ħafna żmien li kienu wefqin erġgħna daħħalniha u ovvjament ħanibdew il-Ħamrun lettera b'ċelebrazzjoni kbira, karnival tal-Ħamrun kważi tripla minn dik li hija konkurrenza ta' parteċipanti li jieħdu sehem. Karnival magħmul minn artisti, inti trid tikkoordinaw huwa diffiċli għax huma artisti. Kif issiba dil-biċċa tax-xogħol? Jekk jiena u xi artist li nirbotlu jdejh, jien kull ikbar
Kun imnellaħ. Ekk inkun. Jiġifieri, imma ovvjament hemm ċertu regolamenti li jridu jobduhom. Allura nesiġi illi ir-regolamenti jobduhom. Nagħmel hekk il għaliex għax ma rridx nitlefu dak li hu Malti. Il-Karnival dal-aħħar snin qed nimitaw il-Brażil, qed nimitaw Venezja, qed nimitaw ħafna u dak li hu Malti qed nippruvaw warbuh. Allura kull ma nagħmel biss hemm ċertu regolamenti biex insommu naqal bilanċ. Tiħitten. Ovvjament. Ġieli tawk ideja fuq l-istess suġġett illi tgħid dejna lissa mhux żmiena ma tistenna jew dak mhux xogħolok. Ġieli le jkun xogħol għax inna mill-interviews ta' kulħadd u jien nkun naf ta' kulħadd minn ħafna żmien qabel. Ġieli jiġu skeċċijiet illi jkunu daqsxejn jaħarqu, nerġa' ngħid jien inħares il-qoddim, ġifieri jiena kważi dejjem ngħid iwa, imma mbagħad hekk ikun hemm xi ħaġa li tmiss mal-Knisja pereżempju noqgħod daqsxejn lura, nerġa' ngħid mhux suppost. Ma l-isqofi ta' U li għal-isqofi għamil nieħu kol ta' Mela, minn hawnhekk Rutu Wayne tortijaw domna, tajjeb. Udam, grazzi ħafna u jekk tixtuq taraw xi ħadd flok Jason, ibatulna hawnhekk. Tawalikom, grazzi Jason. U l-bistielek. Thank you.